Sorfajnin, nixtien konna, istiġiwi, kol meta jgħatmu għom il-bora s-sur, għax jena mor darba darba bestam, min kol meta taqsejtu minn dumi għandik. Bora s-sur, bora konsel. Istiġiwi għatmu s-sur u kol? Ejba. Għax jena għod istiġiwi, għax jinda jem xajtom? Għanda jem xajtom u għattaħħa, ej. Xnaħtaħħa, vera. Is-sur dejjem tixtrihom, ma nafx kif hin. Xudnu l-lambra ta' nkellmuh is-sinju ħalli kellimni sew darbohra li ma kienx xinjura nbaqru. Mela jien ibda. Okej, tajja billi. Ovvjament il-boros ma tqasmux mill-laħa tagħna. U l-boros dejjem.